Jiena ħanaħdem. Teffettwa lilek ukoll din. U ma d-dejaqnix li ta' onestament ma d-dejaqnix. Għaxek immix tajjeb, għandi niġi evalwat, issa vija riskju taħħa. Għaldini smajt l-argumenti, forsi smajtum distanza, u għaldini jem argumenti validissimi u koll. Ma nista nidħol fija s-salix, pero definitely illi dawna irridu jisiru diskussjonijiet, pero naħseb għandhom jisiru diskussjonijiet. U jisir xi forma ta' ma l fil-pulizija ma rix kompromessi. Għax kompromessi fil-pulizija hemmhekk titlef id-disciplina. Tiġi f'agreement għaliex irid ikun hemm sistema ta' checks and balances. U issa li mu l-aħjar, li mija l-aħjar sistema li ssib dawn il-checks and balances. Dik biss li rridu nsibu. Issa kif inhi, wieħed kien jaħseb minn għamilha ħaseb illi ħatkun tajba. Però min għandu dubju, rightly so, tista' tintuża wkoll ħażin. Iva. Allura rridu nsibu t-triq tan-nofs.